Denzel Farrugia 20 sena mill-Marsa inżamm arrestat wara li tressa l-qorti akkużat b'attentat taqtil waqt argument fil-Gżira il-ħadd li għadda fejn kienu involuti numru ta' persuni. Ġi spjegat kif dan l-argument seħ meta allegatament Farrugia saq il-vettura l fuq wieħed mill-irġiel involuti u laqtu ħafif. L-argument wassal ukoll għal ħsarat fuq xi vetturi pparkjati. Jirriżulta li l-akkużat kien diġà barra fuq libertà proviżorja brabta ma' każ preċedenti fejn hu mixli ma' 8 persuni oħra bit-traffikar ta' nisa Kolumbjani għal skop ta' prostituzzjoni u tmexxija ta' bridel. Farrugia ġie arrestat fl-Assa tal-Gżira fejn mar min jeddu wara li l-pulizija kienet diġà ħarġet mandat ta' arrest fil-konfront tiegħu wara li rat filmati tas-sigurtà. Brabta mal-każ ġew arrestati wkoll żewġ persuni oħrajn. Id-difiża ta' Farrugia qajmet dubji dwar il-validità tal-arrest għax il-mandat ma nkludix l-akkuża ta' attentat ta' omiċidju waqt li argumentat li ma kien hemm l-ebda żvilupp ġdid li jiġġustifika bidla fl-akkużi. Min-naħa l-oħra l-prosekuzzjoni spjegat li filmati addizzjonali fl-investigazzjoni waslu biex tiġi formulata l-akkuża ta' attentat taqtil. Waqt li Farrugia wieġeb mhux ħati għall-akkużi, il-qorti preseduta mill-Maġistrat Antwana Ġus Bonnici ċaħdet il-ħelsien mill-arrest u ħarġet ordni ta' protezzjoni favur il-vittma. Imbdew il-proċeduri ġudizzjarji kontra Andrew Borg Cardona, l-avukat qrib l-establishment nazzjonalista, magħruf ukoll bħala l-Boċċa, fuq kliem ta' mibeda li xerret fuq il-medja soċjali. L-akkużi li tressqu mill-pulizija wara rapport mill-ġurnalist Karl Stanjo Navarra jitrattaw il-kummenti tiegħu f'Mejju tas-sena l-oħra fejn staqsa jekk l-eutanazja għandix tiġi obbligatorja għal laburisti. Waqt li fl-ewwel seduta xehed l-istess Stanjo Navarra u spjega lill-qorti li tali kummenti huma sinonimi għall-istil dispreġġjattiv ta' Borg Cardona kontra kull min hu laburist u r-rapport tiegħu jirrifletti dan. Il-każ li qed jinstema' quddiem il-Maġistrat Ġanella Camilleri Busuttil mistenni jissokta fit-12 ta' Mejju li ġej.